Hello! Hello il-kulħat, hello! Mela, kulħat ġi, kulħat jataw? Jek ma jimportax kem nitċekjaw naqra law il-mistednin. Mela, Mr. Kenwood? Mr. Kenwood? Mux jaw, reġa tħawat. Ma ġara xej. Mr. Black? Mr. Black? Seat 17, Black? Mux jaw, naħseb. Dak il-ġimma Black Friday, issa l-assisin, ġew l-assisin? Jara, mara, Dum Paul, alright, Dum Paul. Dum Perignon? Mal-barijat? Dejjem jixrob dak Dum Perignon. Liħor fejqiet. Dun, mara, Dun xkien. Ija, ġiri tistidnu, ma jġiġ, għallu meta taratta, Dun xkien jgħataw. Xiktar, mela, umbat għanna in-nis distinti dawk illi għandhom għal-album dan il-show illi nixti nsemmijom wieħed u nirringrazzjom minn qabel ġaralek boj. Mela, għaw xaħat għandu karozza f'nofs il-show, SHE31, please, tista ċaqlaqa. Għaw qiegħed. Smart SHE31. Għasibx il-mentana, Jek, emmiet. Mister, hu baċenzi, mur ċaqlaqa, naqra xie klempjaw. U dina għatmal għad-sin. Taj Dunkanla kienet. Sorry, tijak smart? Hu paċenzja. Sorry, kena niklampjaw għana għara xie parkjajt flok il-rettur. Dak asfel weekend ma tista t-parkjaw. Skużani ma rajtix. Bis-serita, ħanejdlek. Issa, hu paċenzja firmali naqra għek, il-klamp €35 u tiġi għalija nar it-tnejta. Xieġi. Għax, meta niklampjaw għadik toħodat, pero għafimni, jek trid €50 toħod għallum, ġibir, narranġa għalek jien fil-gas. Alright? Firmali naqra. Ibni! Ejja law, mux vera t-nitnejku bik, ibni. Ejja law, ejja. Ejja. Tuħ ċabċipa ħuti, għawno! X'jismek sabiħ? Il-mulej birku. Ma minn ġejt? Ma sħabi jen. Min huma? Fjollu li jom għalem. If those are your friends, who needs enemies, Kemm huma klieb u tidajx ibni, offendi lilhom wieħed. Li mu l-iktar kelb minnhom? Għalangat. Po għal-wiċċu lala. Mux tal-li ħajkollok tħallas tal-li ħantuk il-petrol għal-vettura tijak, mux elektriku. Grazzi lill-enemed, mur ibni, mur, tabċipa. Il-paċi ma'kom! Kemm intom zbieħ, senjori. Kemm jien kuntent li ġejtu fil-kappella mux uffiċjali ta' Burmarrat, kappella laburista. Laburista tintena hawnhekk, Minn hawnhekk ħareġ ġo. Sorry għax naqbad nibki mal-ewwel. Ħareġ Joseph Muscat. Bissa u żmien ieħor ma importax. Ħandawwarkom dawra mal-kappella. Hawnhekk għandna l-stained glass ta' Joseph Muscat u ta' jduli ta' Malta. Għalfej, staqsuni, għalfej għandkom l-Adrian Delija?
Għax grazzi għan nazzjonalisti dirbu elezzjoni wara l-oħra, Sinjur. Hawnhekk, Sinjuri, huwa l-post fejn ikunaw il-kor tal-laburisti mbikmin. Hekk ġranna dal-aħħar xahar m'hemmx tagħmel. X'qed tiċċabċab baħnan. Ħuti. Pritka żgħira jien m'iniex bħal dawk is-saċerdoti li jdumu siegħu nofs għaddejjin, to the point kif jgħidlu. Xi jfisser għalikom il-miliet? Xi jfisser sabiħ għalik? Għejdli. Ma tafx. Xi jfisser għalik il-miliet tal-kaxxi? Għalik, anzi għalik. Jien naħseb, naħseb jiena puddini, Christmas lokza xallaj birgek, Naħseb kiltu l-ispirtu tal-miliet. Għaw minn ħob jixrob fi żmien il-meta jgħidu l-verità, jollu jdejhom, Tixorbuh intom l-ispirtu tal-miliet u xek. Jiena naħseb li għal ħafna minnkom l-ispirtu tal-miliet huwa il-Christmas shopping, mhux vera. Ejja, in-nisa min ħobb ix-shopping jolli jdejh, tikdbux. Int le? Ma lolli jdejk! Kif taraw il-Mario Morales bl-ewwel Christmas tree? Hemmhekk tlestu l-papoċ komdu u l-viża tar-raġel biex tifqawielu. Ara l-irġiel u jekk ħaqni ċabċipa tuwieli, l-irġiel mhumiex materjalistiċi. L-irġiel ċabċpuli kunu. L-irġiel kif jaraw il-Christmas tree ta' Morales, illi mhux qed niċċajta toħroġ l-għada ta' Santa Marija, bis-serja ta' kollet ngħidilkom. Iħarsu lejn dik il-Christmas tree arwina u jgħidu dil-Christmas tree eżatt kif ħanispiċċaw aħna wara li lestu mix-shopping in-nisa. Bla boċċi. Xi jfisser il-miliet għalikom ħuti għalik bjonda gustuża ta' quddiem, Xi jfisser il-miliet għalik, Paċi u slim, ċa. Aħna l-Maltin, aħna nies illi inħobbuh il-miliet, imma ħafna drabi taqblu illi l-miliet huwa żmien illi ġibnieh kummerċjali wis, iva jew le. Iva jew le. Qed tgħidu ċuċċata, Sinjuri. Erħulu ħajkun kummerċjali ħaddur ir-rota għaliex dan huwa l-aqwa. U jekk imurru lura fl-istorja, min kien l-ewwel bniedem illi qala ir-rigali fil-miliet? Min? Il-Bambin Ġesu. Depin ċensu mirra, ġifieri aħna tagħmlu bħalu xejn iktar. Liema kienet l-ewwel familja li marret Christmas holiday? Min Nazaret għall-Eġittu. Huma wkoll, Sinjuri. Allura aħna maħna nagħmlu xejn. Bravi, Sinjuri, tuwa ċibċipa lilkom infuskom, ħanħajdlek. Tħobbuhom il-qaddisin ħuti. Jien għandi qaddis għal kull ħaġa. Għandi qaddis il-Planning Authority. Għandi qaddis il-Mater Dei qatt ma naf li għamilt minuta nistenna. Fejn iktar tajjeb li kollok qaddisin? Qaddis il-leża biex ma nħallas stazzjonijiet. Imbagħad hawn qaddisin li mhumiex tajbin għal-Labor. Bħal Santa Lucia. Kif issemmi l-Santa Lucia, min jgħaddi minn Santa Lucia kuljum? Hemmhekk kif tibda toqrob lejn il-ġnien tas-serenità dali tidha hemmhekk. Serenità ħuti, da biss. Allura kemm jista' jkun qed neħilsu x-xogħol ħalli ma jibqgħux jagħmlu hekk. Eżempju, żagħżugħ, kemm int gostus inti. Jekk ngħidlek San George, fis tiftakar? Ejli. Ejja. Dik la rusa, għax qiegħed magħha nittien, mhux vera. San George ifakrek fix-xahar isfar, fiċ-ċiku, U fil-bajja ta' San George ta' Paċeville, mhux vera. U kif tinżal flok fl-ma qaddis niftakru?
f'San Franġisk il-qaddis tal-annimali. Umbata u iktar qaddisin. Semmu l-qaddis tagħkom ejja, sinjuri. Sant'Andrija. Hemm xi sitta li tista' tqabbel pastażi magħhom u mhux ħanqatbilhom. Imma mbagħad jiena fhem San Pawl, min iħobbu l-San Pawl? San Pawl hemm mara s-Sinjura. Dak, isma' Sinjura, ma nafx jekk tafx ma San Pawl ġi klandestina u Malta. Kien bdajsa u ġieta u Malta bħala Berdingis. Imma dak m'għandux ħsibhom jiena hemm Father David Muscati kien iħobbhom daw. Dejjem jitkellem fuqhom fuq il-medja. Imma l-Maltin huma poplu li anka jaraw ir-reliġjon kullhom kien. Meta jkun hemm żewġ Maltin mijiet ta' snin ilu, kienu qegħdin bur marrat, qed iħarsu lejn it-tella wifqa illi twaslek in-naxxar. U wieħed il-oħra qallu, "Waaw, di tella talla, ja?" U bdew tilajn. F'nofsa nqasmu blajja u wieħed il-oħra qallu aħar indaħlu l-ommu wkoll. U minn hemmhekk ġiet it-tela ta' kemm intom ħelwin, Sinjur. Però issa daqshekk nitkellmu fuq il-veru spiritu tal-miliet u nixtieq illaqakom mal-kor tal-laburisti imbikmin. U nibda bil-pjanist, Sinjuri għalikom, Mark! ċabċipa, Sinjuri, għatmu. Muħelu. Kemm muħelu? Dak jiena għallimtu kollox ta', Ara kif xfer għamiltlu hawnhekk. Kun imbierek. U issa, Sinjuri, aħna hawnhekk naċċettaw il-kulħadd f'din il-Knisja. Kien fil-grupp ta' aħna jew maħniex, fil-grupp tan-numri, u llum il-ġurnata laburist li jmexxi l-kor tal-laburisti, Sinjuri. Sinjuri għalikom il-kap kmandat tal-kor Brian Muscat! Mamma mia, xunu. Ejja law, sabiħ. Da tant għamiltlu hekk bil-ferq li telaqlu xogħol kollu. Għaw xi ħadd li joġbuh il-punsjetti x'għall-iddawl, x'għall-iddawl. Min jixtieq punsjetta minn fuq il-park, ejja, tiddejqux. Ejja, min jixtieq punsjetta, inti, ejja l-punsjetta, Sinjuri. Ejja. Min irid punsjetta, ejja. Ejja, ħannatu tmien punsjetti issa, derenden. Ejja, hej, Sinjur. Ejja, Sinjur, ejja li. Tmien punsjetti, ejja, waħda u tnej, tlieta u erba' ejja. Issa rġiel, naqra rġiel, ejja. Mhux nisa biss. Ejja, ejja l-punsjetta, u ejja l-punsjetta. Mela. Għadu li stennew niftitaw. Mela, kemm qegħdin? 1, 2, 3, 4, 5, ejja sabiħ. Ejja l-punsjetta sabiħ. U ejja mhux tuħu punsjetta da mhux żmien il-ħela ibni. Ejja. Isma', ħankellmek naqra. Vera li barra bart imma ġewwa le ta' sabiħ tista' tinża. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Għandna bżonn tnejn oħra. Tnejn oħra, żewġ irġiel. Ejja pupu, u ejja. Le. Anzi ħanajdlek x'ħan nagħmel. La kelba ħantellakom it-tnej, ejja. Issa jħuħsifu. Issa, il-punsjetta promiss illi ħad tkunu qed toħduha. Sorry, da raġel. Li ta' wara, illum tuqgħod tgħidaw l-affarijiet, illum kollox jgħod, tibni, ejja. Mela il-post ta' għandna l-irġiel u n-nisa u dawk li huma fin-nofs fejn. Imkien. Mela hekk joġobkom itilgħu erba' quddiem u erba' wara qabel il-punsjetta ħadd kantawlna. Fin-nofs, ejja. Wara, ejja. L-irġiel wara. Ara vera għal 3 euros In-nisa punsjetta quddiem. tagħmel kollox ħanajd. Irġiel wara. Taf xajdulek siħbi. Erdajtu. Tlaqna. Sinti mal-irġiel. Fidejk, ser, fidejk. Fidejja. ċawalikom, bibti għaj, ċawalikom. Mela, ħanibdew bl-ewwel waħda. Ħajtina nota l-pjanist u mbagħad ħanispjegalkom kif se nagħmluha. L-irġiel. Wam. Inti mal-irġiel, please, issa laqgħda hemm tajjeb. Għax inkella niġu zbilanċjati, nerġaw. Isma' xbin. Isek baqra, għada kif twellet. Jimporta, noppruvaw noħorġu daqsxejn noti għamlu sens, tlaqna, ħanerġaw. 1, 2, 3, 4. Tajjeb. U tridu timxu ma' jdejja intom, kull darba li nikklikja tamlu l-wam. Tajjeb?
Issa intom ħatkantaw il-melodija normali. Alright, ħan nippruvaw l-ewwel biċċa biss, alright? Smajt xi ġralna para pa pam pam wam wam zom, sorry. Jimporta tinżel ftit nis. Inżel ftit hawnhekk u paċenzja. Għajd li x'jismek daqsxejn. Ma rridx jismek kemm jismek sabiħ. Xavier, poġġi daqsxejn hawn għax minn hemmhekk qed tinstema' tistona jimporta u ma nixtieqx illi infottu l-kor. Tajjeb. Mela, issa nibdew mill-bidu nibqgħu għaddejjin, tajjeb? Mużika. Smajt xi ġralna para pa pam pam wam wam innej kif ma tridu tibqgħu għaddejjin bil-wam mal-klik. Mhux tifqu meta jfet lilkom x'affarijiet daw. Ejja ħanerġgħu, tlaqna. Mill-bidu. Smajt xi ġralna para pa pam pam wam innej kif spiċċalna para pa pam pam wam lil Joseph kif fottewh para pa pam pam wam tal-qalba kif tradew para pa pam pam rapa pam pam rapa pam pam aħna l-kor muġuħ para pa pam pam daqxej biki nizel id-dmuħ wam nizel id-dmuħ issa qabdu l-maktur u tridu tibku, tajjeb? Proset, sinjuri, ċabċifa kbira, hija waw ħallittikom il-punzjetta. Punzjetta. Proset. All right. Ara vera. Punzjetta. Ġewħejn, Għada l-arma bil-ponsjetti għu barra. Inti tipretendix li tuħu wahda u kol, xaffarijiet daw. Ejja, ħowda, mur. Zomma dik rikordi u kol. Signori, tuħom ċabċipa. Il-kor tal-laburisti muġuwa. U fil-fat, sinjuri, aħna Nista' nidħol għax hawn parta u barra. Issa dak il-warden, jidħol hawn ġew. Il-miliet mhux dak hu, sinjuri, l-ispirtu tal-miliet huwa li tgħin lil ħaddieħor. U ħafna drabi, sinjuri, nies bħall-pulizija, l-wardens u hekk ikunu qegħdin fuq barra f'dik is-sirda, f'dik il-kesħa, u min jaf kif iżommu sħan. Mhux titfajdek mal-bajt. Kemm int ħelu, all right? Bis-serjetà Sander. Zoħana kif terfak, Oħroġ li dejja minn mal-bajt. Arissa. Signori il-warden! All right. Namillek grok whisky. Int bis-serjetà qiegħed duty tagħmel il-whisky. Jien raġel serju ta'. Skużani. Jiena, Għaliex hemm min jixrob? għandi sħab il-wardens jixorbu on duty. Hemm wieħed ċali jaqażżas kull maw. Anka fuq ir-radio jiftaħar. X'għamel? ċali whisky bravo. Mela bravo, għax jixrob on duty, vera bravo. Naħseb dawk huma l-kowsa radio, ma marriċ nindal. Isma, allura vera x'di kurzita, intom f'dak il-bar, f'dak il-sieħ, kif jirnexxilkom iżommu sħar? Ħalla miċċajt. Emmek
hija l-iktar parti sħuna tal-ġisem. Allura aħna noqogħdu hekk ara. U tajjeb, għax inti dejjem tiċċekkja. Taf li kien hawn tal-Movember? U jgħidulek check yourself. Jiena millimeter b'millimeter naf x'għandi. Anka fejn qiegħed is-suf naf. Zom, isma' Ares, jiena naħseb issa nixtieq nieħu spunt minna di li huwa veru importanti li aħna l-irġiel niċċekkjaw l-affarijiet. Tajjeb? Ħamsalaw, Sander. Kemm int vera U jien mhux tal-li niċċekkja lil innifsi tal-li mort u għamilt check-up l-isptar. Ek, proset, bravo, toħċab ċipa, bravo. Ftit imbarazzanti, Sander. Ija, maċ tamel. Imma tittamel kuraġġ u tapplika dak l-appuntament. Imma mbagħad taf xi ġrali, Sander. Mort b'kuraġġ kbir u mar-receptionist insib mara. Kif ħanaqbad ngħidilha x'għandi jiena. U xettila? U provajt nitkellem bil-codes, Sander. U għattila, all right, għandi appuntament ta' disa biex niċċekkja l-aerial. U x'qalt li? Batitni għan tal-go. Jaqtalhom jabħal is-sema, insomma. U mbagħad mhux qed tifhimni, Sander, u rrid inkellimha ċar. Aħjar, Mort fuqha b'kuraġġ li ma bħalu u għattila, Signorina, għandi appuntament fid-9 għaż-żopp. Għad li ħares madwarek. Hawnhekk il-Mater Dei qegħdin, kulħadd għandu appuntament fid-9 għaż-żopp hawnhekk. U skantajt, Sander. Għaliex? Għax kien hemm anke nisa l-appuntament. Ma, għax dik metaforika kien, ma għallija. U xamil, tħalt imma mbagħad. Mbagħad bist ir-receptionist u minn hemm warrajt għax kien raġel u qas iddejjaq xejn. Tajjeb, proset. Għalli tħoss xi ħaġa stramba għatlu bejnietna dot. Profs, insomma x'profs kien. Għatlu li ma narax. Ilek ma tarax. U għax ifimni, it's very hard, Għandek raġun, Issa kien tilab minesweeper. Ej, veru. Għandek raġun. Mbagħad, insomma, tafani fuq il-couch. Waqad bija. Tafani mal-art. Beda jħoss. U beda jħoss. U jħoss. Warrajt, sablek xi ħaġa? U ma sab xejn. Tajjeb, proset, bravo. Ek neħdu gost. Ma nafx għalfejn iċċabċab jiena. X'ġifieri? Ma sab xejn, Ma sab xejn xi Ma nafx fejn malli jiena minni. L-infittxu ġimat ma nafx fejnu. Ara, ħallu, għamillek bella te mi flok. Bella te noħodlu, bella te Tajjeb, noħodlu. għamillek bella te. Sander, Aw. la, we're making conversation. Jena tajċ kemet insifer, Għet insifer ma tinnutanix. Imma jinżaq iqta. Jena zaq inħobba, Sander. Għaxet tejdi, għax kieku għasna tikas ma kont. Għet insifer. Barra minn Malta. Sewa? Biex indu ikel li qatt ma doqt. Tajjeb, fejn mort? Għasempju, mort il-Ġapan. Xieġmil. Zgulli. Xieġmil! Mux għall-ikel propja mortem, għal-yoga. Għal-yoga, mort? Mimma san, kem tirrilassa. U titara, it-teacher għatli, breathe in, breathe out. U kif għamilt breathe out, ħarbit li bassa. U stajt! Mandek xalfej, kull min imur il-yoga l-ewwel ġiex lessons tlieta sa ma titgħallem dejjem taħrablek xi waħda. Ek għaltli. Ek għaltlek? Għaltli inti sek biċċa mara illi tistrieħ. U l-edukazzjoni ta' daw il-Ġappuniżi ma għaltli xejn. Qabdet u ħabba l-irwejjaħ, bdittix għal ix-xamat. U għatli from the top ma bil-Ġappuniż, tajjeb. U bdejna, Sander, għajja mila-mija, għajja. Breathe in. In. Breathe out. U biex xemat, Sander, ħraqtilhom kull mem u stħajt, Stħajt. Imma, għazzi kontem, mbagħad xkieltek. Ma nafx hekk qatt doqtuha, tuna eyes.
Too nice. Lajnej ta' ton. Ejla, jnejda. Is-senta ma tix timmaġina lampuka, it-ton ikun fih xi 400 kilo, jkollu għajneħ daqshekk. Tajba, ma. Isa wagon wheel. Tajba. Stramba, Sander. Għalix. Isu għal-korn. Il-korn. Ma nafx ġili xinnu tajtu, illi meta tiklu l-korn, meta tamlu koko jkun għadu sħieħ il-korn. Għax ija, vera, notawħ, notawħ. Ma jinnotaw xej, ejja. Għax il-korn jibqa sħieħ, u daw l-istess, Sander. Tiblaħħa sħiħa, tiddiġirija sħiħa, u sħiħa. U ma jista jisħtek ħa. Għalix? Għax ikollok għajnejk f'sorbok. Isma, Warden, mor fuq xaħġa oħra, mela ġejz minn il-miliet. Kemm inħobbu, Sander. Kif tiċċelebraħ inti il-miliet? Ara, jekk mhux xogħol, niekol mal-familja. Tajjeb, jekk kun xogħol? Niekol mal-familja bil-moħbi. Mhux iskarta. Mhux jinbisel wardens kollha ta'. Kulħadd. Ġifieri jekk għandkom tagħmlu xi infrazzjoni, tuwiela bejn nofsinhar u s-sitta x'inġebdu aħna wkoll. Għal darba nibilha waħna flok inbella għalilkom tajjeb. Tajjeb, u x'tagħmlu hekk, x'toqgħdu tagħmlu waqt l-ikla? Aħna jkollna kla ħelwa hekk 27 course meal. Ansira. U mbagħad ġennilhom jien Sander ta' nagħmilhom ta' Santa Claus. Oh, Sander. X'raqlek nara? Nilbsilhom Sander. Id-darbis imma. Id-darbis Id-darbis. Tistħi? Mhux għax nistħijax true bad experience ma ġejt għamilta. Ma xiġralu. U dak mort biex inferraħ it-tfal fil-ħodu, rixt li besta Santa Claus induq lampina, Merry Christmas, qabel ma spiċċat l-iskola. U ġenituri jibatu tfal, jiġru tfal. Ferħanin. Le kollha tela fuq dari. Għalix? Ħasbun il-minibus tal-iskola. Imma, xiktar, mbagħad tilbes ta' Santa Claus. Santa Claus. U tidħol miċ-ċumnija, le? Tittibila f'sormok, Santa. Taħseb li jina għaddim ċumnija, jamlu għom daqsek tal-stainless steel bil-dik, kappuljat ċib. Orra, dalli għal-ċumnija. Tidħol, insomma, fejt biddel mela. Mux fi kamra tal-banjo, Sander. Ma tiġi zzajti għajaw, sejt ċismu zzajja. ċivi xtajċis. Għandu 7 ta' ma nsa nidraw bxej. Tijak da? Zzaj. Għana kif ma tafx jismu. U għax ommu li t-semmiħa l-missieri, Carmelo, jina t-semmiħa l-missiera. Xisem? Bima. U ma qbilniex, allura t-lussa la jikber jiddeċidu kux Carmelo jew Bima. U kella jiġi Carmelo l-Bima. Insomma. Sombat, xtamlu. Jiġu fuq kuxtejja tfal kolla u jien tfal idejquni, U nibda niddaj. U Merry Tiela u Merry Niesla u marajna namlu Merry Christmas. Għala, ħana jidek xnamlu, hej, ixrob il-tazza te bil-kwiet, ħan idħol ġewwa, tajjeb. U mbatt niġi, tajjeb. Happy Christmas, Sander! Same to you, hej. Xrobtu da. Kemmi ħelwa dis-siġra. Il-mara tiegħi xtrat waħda mill-Amazon. Ġili xajtu mill-Amazon. Ma kienx taf li hemm id-delivery u ila xahar biex tmur għalija. Għada ma ġiex lura. Nispera ma nqibdix fin-nirien tal-Amazon jena. Imma issa jkollna nkomplu kollox waħedna. Qed nagħmel ikliet u stedint il-kulħadd l-omma, l-ommi, it-tifla u l-boyfriend, it-tifel u l-boyfriend. Mhux l-istess wieħed, differenti. Imma tittaċċetta kollox illum il-ġurnata. U ġew kollha għandi. U jena rixtilhom id-dondjan, ara x'ħaġibtilkom. U ħadd ma kieli temmen. Ħadd ma kieli. Temnu għalfej. Mela, ommi għax beżat li tixraq fl-għada. Omma ħabba l-kolesterol. Tajjeb. It-tifla għax vegetarian. Il-boyfriend tagħha għax vegan. Vegan ma nafx jaqas il-bajt ma jekol da. U mbagħad it-tifel maħax għaliex għandu il-lactose intolerance. U min jonqos? L-arroz tat-tifel. Kien ħajjekol u bdejt nieħu pjaċir naħew. Temmenx għalli tista' tgħidli minn fejn lejtu id-dundjan jekkux minn qudiem jew minn wara. Ara jiena ħanqod ngħidlu jekkux minn qudiem jew minn wara. Ma nindaħallux jiena minn fejn jimla ħajjen daħalli jew. Ħanajdlek ma nafx tablu x'miegħi imma sirna naqbduh bit-tixju, U wejja, tiftakruh dak iż-żmien, meta ommok kont tkun qed issajjar kejk u tik il-borma biex tlaqqata l-bawl.
Salmonella fej kienet dak iż-żmien bil-bajtnej, qatt ma qabtitni salmonella, Jon kella. In-nanna xi ġimiel kienet bil il-gażaża fl-imbit. Jew kienet tagħmilek il-pudina, tant kien ikunu fiha xorb, billi kont tiskerek tuħu gidma biss. Jon nannu kien iqabbadni maż-żejża tan-naġa diretta jgħid li ħusa kemm tixba. Darba jista' tal-Playmobil ġib tan-naġa. U kien qalli li jista' jaqbdek id-deni. Issa li sabbadni d-deni rqie. Tnejku bija, denni l-oħxon jista' jaqbadni. Daw taf xnajdulhom jiena ħafna problemi ta' self-esteem. Tajjeb, kulħadd jivvinta xi ħaġa differenti. Jiena kemm tarawni fini. Dik l-għadma ta'. Jiena fil-verità inħossni irqiq stikka daqs kemm għandi self-esteem tajjeb u mhux jien biss, għax anke n-nies tant nipproġetta illi jaħsbuni irqiq. Ħa ngħidilkom kemm hu vera. Mela jien ikun qiegħed taħt il-briġ tal-qormi. Nagħti ċitazzjonijiet hemmhekk. Hemm arblu u rintafa' warajh. Nistaħba. U kif nara xi wieħed minnkom ġej bla seatbelt bil-mobile jew b'xi kumedja minn dawk. Dejjem hekk jgħidu lin-nies ara kemm fil-verità nipproġetta tajjeb. Noħroġ, wupp, ngħidlu qaf li hemm u taf x'dejjem jgħiduli? Warden, laqqas rajtek! Sinjuri għalikom il-Warden! Morik. Ċekja kollox Sander, Mela, sinjuri, qabel noqorbu lej il-ħin tal-prietka, xtaqt nagħmel daqsxejn ta' riflessjoni ħelwa magħkom. Da moment kwiet. Mela, intom tafu għal-istorja ta' Ġesu, tal-Madonna, kif ġew il-ħmara, l-baqra, kulħadd jaf le? Issa immaġinaw għal ftit sekondi li kieku kellu Ġesu jitħajjar jiġi illum. U minn tam postijiet fid-dinja jażel Malta. L-ewwel ma jagħmlu xarabank bih. Ikunu mistednin huma kollha fil-panel. Ikun hemm mill-ewwel tal-patriotti Maltin jibgħat il-San Giuseppe lura f'Art Welidu għax jgħidlu li hu klandestin. Tas-social service jibdew jippruvaw joħdu l-tarbija x'mhix ta' San Giuseppe. Tal-annimali joħduha kontrihom għax il-ħmara mxiet ħafna. U mbagħad ikun hemm tal-mepa li jgħidu l-ar kien ikkundannat ma stax toqgħod fih. U nibqgħu sejrin, u mbagħad jibda jaqra il-Peppi imur jibda jaqra l-sponsors. Nirringrazzja l-Port Target tal-li ħadimlu l-maxtura. Nirringrazzja l-xaxa tal-make-up. U mbagħad in-nies kollha jtuhom il-candy gel. U jekk jispiċċalhom tinkwetaw, Ġesu jagħmel miraklu jkun hemm mal kulħadd. L-isponsor uffiċjali li mikun il-Miracle Foods. Imma vera, toqgħod taħseb fuqha di l-biċċa xogħol li eżempju San Giuseppe kollu jibdel ix-xogħol żgur ma jistax jibqa' mastru daxxa. Għax bil-prezzijiet tal-Ikea m'għandek xans. Inkella tittaħdem mingħajr vat, imma Ġesu ma jfottix, allura bil-vat kollu jaħdem tajjeb. U hemm ħafna affarijiet x'wieħed janalizza. Eżempju, immaġinak, taqbad il-Ġesu tgħidu ħanieħdok dawra ħna ruk x'għamilna mid-dinja. Tieħdu l-malsaħ konkret, flyovers, u ma tkun hemm jinborx qed jgħidu di triq tagħti lil hemm, di triq tagħti lil hawn s'issa u biss jifhem għalfejn jagħtu l-bqija ma. Meta suppost triq waħda għandna, it-triq tas-salvazzjoni. U jekk jitħajjar Ġesu jgħidlu qaċċattu lis-siġar. Hop, Ġesu nazzjonalist bil-ewwel joħroġ. Xiktar, eżempju, mbagħad jien nixtieq li niltaqa' miegħu personalment, nimpoġġu bil-qiegħda flimkien u nitkellmu dwar għamel ħafna affarijiet tajbin, so tħares lejn id-dinja hekk. Imma hemm ċertu affarijiet li ma nistax nifhimhom, eżempju n-naħal. Ġi ħarstu lejn naħal? Mela tara naħla daqshekk
għandha xewka Alla jbirika daqshekk. Għaliex imbagħad aħna? Tajjeb, mela fini daqshekk u xewka eli. Hemm naqas bilanċ sewwa. U mbagħad jitfarfar ftit u jibda jagħmel il-mirakli. Imma anke l-mirakli mhux kollha tista' tagħmilhom, eżempju, se tagħmel ħatqajjem in-nies mill-mewt? Diġà għamel Alfred Sandkin. Għal-referendum dex kemm għamu nies mill-mewt jinfudaw. Ġifieri dak ma jistax jużah. Li taqleb mill-ilma tagħmel l-inbit għal xejn, għamilniha wkoll. Kien hemm containers sħiħ Alla jbirek whisky ġi ilma, ara nara kemm aħna tajbin aħna l-Maltin. L-iktar forsi li tista' tagħmel huwa li tipprova tfejjaq lill-omja. U omja xi tfejjaq. Nuni għaw kemm trid, għax kulħadd jew għami bil-blu, jew għami bl-aħmar. U l-Malti ma' kull ċans li jġieħ għaraħ se jsejjer. Jitfa' l-bozzot mal-faċċata, sa mal-knisja bidaw l-fgata. Il-fustun għal fuq il-bejt u bil-liedna dawra mejt. Nieħdu lik, inwaħlu stilla u għal-miliet nżejnu l-villa. Xi Father Christmas mal-gallerija li twalarblu f'Santa Marija. Anke umbrellel jattu x-xemx din gżiritna bħala memx. Projekt trid tara t-tiżjien isir breqqa u isir fejn trid tiffoka fuq ir-rotonda inti u minn magħha dej bil-Honda xemx u xita tarhom sejrin Ċali u Ġammi għarhom ġejjin. Tejda naqra ġbin. Min isfel hi. Ejja, all right, no, nizzil. Thank you, ġbin. Pansjetta, ma ħannix naqsmu aħna ħanżira kull sena jivvintaw tiżjien itqal minn tas-sena ta' qabel ħanżira bħala Father Christmas issa u aħna kollox fidejna. Ċali! ċali! Ejja bil-Father Christmas liħor, ċali! ħabbelt rasi, ġbettu għarajja. Għotnet basbar jew. Ħares lej, ċal. L-ostrina għallet kaxkarix. ċal, taf xpiċċajt minn Father Christmas bħal da? Biex. Bir-ras. Ma fimtix. Il-ħanejna ċal. Ma fimtix vera ċara kienet spiċċajt bir-ras. Ma fimtix. U tajjejni ċali parkajtu sew il-van. Ej, għawnek, sakkart il-wieħed imma tajjeb jgħat. Sakkart il-wieħed jaħsir imma tajjeb, ma parkajt sew, għawnek jiklampjawna ta' ċal. Ej, għamma għal-dal sakkartu għarrajt, Arnold Kassola sakkartu, professur. Għata kemmu għarrajt, pezza kustjoni bħalu. Insomma, ma mannix inkwiet. Għax tant il-elezzjonijiet, l-aħħar darba l-ħareċ, għalli mux ħajoħroċ aktar. Fimta! ġibla, ħamsa lawċ. Tottulni bid-dakki. Tajba tarru. Di ma fimtix ma tarras, fimtix. Għalla u l-miskjew. Russja. Ħalli jowlu l-kap. Ħalli jowlu l-kappellan. Ta' vera. Ta' warajk. Soj ħanibdlu ġoħalla. Warajk ċar. Ej, sorrajt. Sħana. ċar. Ħaffu. Għaxad nima xrajċ l-għal wieħed. Jen kolla l-issom. Kolb wieħed l-issom. Il-ħanina mela minn jaf kemm infaqslu ċale. Xej ma nfaq. U għajma, tixxi regali bxej. Daw tal-Labor ħarġu offerta. ċini? Tmurant id-Dog Sanctuary
u toħroġ kelb. Eh, Ma kull kelb itik 150 euro. u x'għamilt? Demonju. Trix terba u xejt ir-regali kulħadd. U issa klib x'għamilt? Ċal inti il-mara tiegħek mhux mill-Halloween, eh? Qed niftħu qalbna anka jien ma narajx ħelwa ma dik sibt. U jiena taf kif jgħid l-Ingliż, beauty's in the book. Beauty's in the book. Ekkeda? Ċaġek. U għajja ċal. Ah, Il-klib x'għamilt bihom? titwieħed jaw, ċal, wieħed biżejjed għandi gurilla tistenni nid-dar jena ċal. U kemm ħadd tal-gorilla? Ma jtukx il-gurilla, it-tija trejta xit-tik ħanajdle. Għal-maret laħċar il-gurilla. Jottolli! Kemm tajba! Fimta? Għeddi tal-gorilla ma fimtix imma tar-ras għadni nitħabija. Jajjejli. Jotlok. Allora, il-gorilla minni? Ja, ħasra ċal. Qed ngħidlek il-mara tiegħi jisa gurilla, eh? Anka tiegħi lat niftħu qalbna. Xiex? Għanda suf ma. La, jena x'żorret ngħidlek. Ħanajdlek Ma meta rridx inkun naf fuq is-suf tal-mara tiegħek ċal. ħanajdlek meta qaxret l-aħħar. Xi xarilu jew ja. Le, meta kien dak? Kella libsa bajda u Fittiex! Jaku fittix. Il-ħanżira 30 sena ilu ċal. Kete għanda suf, hirex minna. Lar meta morru la dejra. Għala. Oh, jasbu għan iżreb biqtat essome. Immelwa. De mux ta' daħ ċal, eh? De mux ta' daħ xej. Tottollit, issa fimta ta' kassola kemm tajba. Kif tiffinta ma? Ejma, l-ura sejri. U vera l-ura sejri. Aħna n-natfu t-toroq, mela filli kanna bil-friċkan tal-ħġieċ, nġbruhom. Mbagħad dawwarnihom tal-plastik u issa ġejna ħammorru għal tal-ħġieċ. L-ura, u stros tal-karti, morna tal-plastik, u ġejna sejri l-ura għal tal-karti. L-ura. Tajċoħna x'daqqa ta' fadel Christmas ġo, rasa kentek ċal. L-ura. Taxkien ċal! Għatlek l-ura sejrin jen. Dak il-fantana! Ejja, t-nsajt inta l-handbrake għasab. ċal, ejja, ħammorru għax irridu nitfaw żewġ bambini ħalaxa. Għalix rridu nitfawlom t-nej ħalaxa. Għax waħt mal-Madonna u waħt ma' San Giuseppe, għax hemmhekk miġġildin. Fjema? Inti l-gurilla l-mara tajna! Jaċitalli totali! Il-nistrina jidina gurri fimtajt! Gurilla l-mara mela! Totali l-għalek għosbijak! Isma, tal-fejn għodu nżarmawom il-daw tal-miliet. Għax għad il-miliet, u. Ma sax ħallihom hemm sana sħiħa. U għaj maċċal ma daw affarijiet. Jena neċet minn snib bil-bambin fil-gallerija. Bil-bombin fil-gallerija meta ta' dil-ġimma l-kbira minn ġo triq tijak. Ejja, dik konibsa dik il-ġimma. X'taħmel? Emmur fuq najdlu bravo, xax iġrilek, għaram. Di mux ta' daħ, ċar. Di miex ta' daħ. Ejja, għajt li ferdu morru ċal, ejja, għallestu. Zonna xktibtom. Ejja. Mela, għara, law rridu morru Kastilja, rridu waħlu l-om, ċan waħlu l-om? Ma nafx l-om Sebastian waħlu għonna dawk. Isma, deċċajta favori u kontra l-lejbe? Kontra. Kontra, ma mux ta' daħda. Unbat rridu morru ħallu fej il-monument rridu waħlu l tunsillija. Tinsils? Tirranġa ruħak twaħħal it-tunsilli mal-monument? Xemis,
Mbagħad l-aħħar kollu s-sina nasat li ta' filgħodu biex il-les. Ġara, Edu marru nżejnu s-siġar kollha l-hemm Santa Luċija. kwarta xogħol. Għaliex? Għax kollha qaċċatom jimporċ. Kontra l-lejber ukoll. Li għadni nitħab tar-ras. Ejja ħantalla s-siġra, ejja ħammarru, ejja. Ejja, ups, għammi. Kemm sabiħa d-siġra minn ferxajta. Dejmant Morales. Jien ngħidlek, u żejjena wkoll għax ta' fejn l-aħħa għamel. U issa, sinjuri, mument ta' riflessjoni. Fej ser inkantaw flimkien innu l-inkiteb ftit wara illi rriżenja Joseph Muscat. Kulħadd jaf kemm Joseph kien magħruf għal innijiet kbar fosthom tagħna l-koll. Joseph Muscat huwa l-persuna li jista' jaqqa' dan il-pajjiż. U ftit wara wkoll il-famuża Laburist Salmew. Immissa peress li qegħdin fi żmien il-miliet, iddeċidejna illi nagħmlu dan l-innu li jitkanta fuq il-melodija ta' Ninnila tikbix iżjed. U ħanippruvaw biċċa. Imma li rrid illi meta nkunu qegħdin nagħmlu ir-refrain, in-nies ta' din in-naħa ikantaw xi ħaġa kemm differenti. Mela, in-normali hija Ninnila tibkix iżjed, all right, dak huwa tjun normali. Issa ta' din naħa se tkunu qed tgħidu bye bye Joseph, bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. Flimkien. Bye bye Joseph. Ejja, iskom oġġiba, jew ma waħħalnihom xillum. Ejja, ħanismakom. Fil-kas immur fuq tan-naħa l-oħra, Ejja. Bye bye Joseph, bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. Insewa, ħaniprofa tan-naħa l-oħra. Tlaqna. Bye bye Joseph, bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. It-tnejn f'daqqa ta' din-naħa u ta' din-naħa. Bye bye Joseph, bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. Tajjeb, u tirrepetu darbtej għax daw ikunu qed ikantaw ir-refrain. U mbagħad meta nagħmlu il-passaġġi normali kulħadd flimkien. Ta' fuq ma tan-nofs inkantaw il-melodija normali. Tlaqna ħanibdew. Ninnila tikbix iżjed, Ninni jalla Laburist. Ħallik issa mill-biki lil sorry. Javier, fejn int? Javier, fejn qiegħed, mhux narak, qed nisimak imma mhux qed narak. Ejja daqsxejn ħdejja, sabiħ, mhux qed narak imma hija daqsxejn ħdejja x'ma nsawx inkomplu hekk. Fejn qiegħed. U ġib il-file miegħek ukoll, please. Fejn qiegħed. Fejn mar? Qed nisimak. Javier, ejja daqsxejn sabiħ għax inkella ma nkomplux. Ma nafx fejn mar. Mar it-toilet. Imma qed nisimgħu. Nispera li jaqaf ikanta minn hemmhekk. Ejja ħanippruvaw. Intom suppost qed tgħidu bye bye Joseph, bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. U l-istess ma' Ninni. Tlaqna. Ninni bye bye Joseph, Ninni jalla Laburist. Ħallik issa mill-biki lil Joseph inti tlift flimkien. Ejja ħalli jintażel li dir ieħor mill-ġdid. Importanti li jkun bravu ma jkunx ħabib ta' kien.
la tibki xisjed ninni għal-laburist. Bye bye Joseph, bye bye Joseph, ninni għal-laburist. Ejjew ħalli jintazel emnejn diġa fil-kju. Għazlu blak barreqa ma jkunx jgħid shame on you. Ninni la tibki Joseph, ninni għal-laburist. Bye bye Joseph, bye bye Joseph, ninni għal-laburist. Tal-aħħar, halleluja raja hallu għaw Malta l-kontijiet. Għax jekk barra titfawhom il-ħaxja tkun tkomplit. Ninni la tikbir xisjed, ninni għal-laburist. Ħallik issam il-biki lil Joseph inti. Le, kompli. Kif intom? Tuħdu gost? ċiġbil għanna fil-knisja tagħna. Min għalli? Nifqak. Min hawn ftit ieħor xiklew dawn għal-żafar fil-knisja. Itgerxuhom għax dak huma ħlieqa. Dawk. Wow! Għattalon il-bara minnaw, hej! Għattalon il-bara minnaw! Garrixtom li blajat tijak kondo! Għaw Rosfaker! Robert Jolly! Inti titħol tispara fil-knisja hekk mela tniġġennu jew. Ma knisja di? Inti kaċċatur? Le spezjar! Kemm id-dajquni dan nis, anka nkun tela, jaddu għed jafni għajd li għal-fuq, le għal-esfel. X'man id-dajx. Kondo. Għaw Rosfaker. Robert Jolly. Sorry. Fuq kollox, l-istaġun ta'kom miftuħ? Zgolle miftuħ. Anka l-ministru bat li kard biex jgħid li miftuħ. Għalli season greeting. Kemm inti ignorant. Ara qasħan femek għax assist ħoqlok l-infemek. Ġara. Għaw jamlu la safar ġofri għad il-kappella. Kwakka, ara, kwakka. Għajta? Is-sejn affaxxinawni. Kif tarfuhom il-ħoss jekk. Ej, aħna tajbejn. Ara, għammil. Ammiel. Kammu għallu, Ammiel. dak ma sparax fuq, għax għasħaq ċumba. Ammiel. Tittara ammil? Ammiel, hija ammiel. Ammil, emmara. Kondo, Robert Jolly, Rosfaker, tħalta li għadi. Titnajdek ċajta tana l-kacċaturi. Jiena nixtieq li anka jien nitgħallem. Tarajda ċajta. Għajdili. Mela, kif taraf, asful li kun nazjonalist? Ma nafx, dejjem fuq nazzjonalist id-dawrhom. Tiċċekkellu l-bejta. U x'ikun hemm fil-bejta? Bla bajt. Tisma gallejna. Nsemma xħirek. Għajatna għahi. L-lum għaddu għadda fuq. Jo ċawla. Tajba ġofni bija kondo. Robert Jolly. Rosfaker. Nixtieq nitgħallem, ma nafx. Xiex? Ma nafx. Ma tafx int. Ma nafx tipo narafhom, nixtieq kieku nitgħallem. Għalix t-tallem. Le għax sabiħ hu. U sabiħ jena l-milit id-dajjaqni.
Idejek. Ejja. Imma l-fej idejek, Għaxek ħażej. kerri, dajjaqni l-milet jena, rajt ekk dajjaqni. Imma xi dejjaq? L-għatta kanzunet l-għandhom, għajsomma mikka s-sena Santa Claus, Oh, dik mhux hekk, toda bil-mod. Ejnuni. I saw mommy kissing Santa Claus. Tal-libaw. Bis-serjetà, ara ma ngħidlekx! Mux vera, gossar għal-ommok toqt t-tbewisrek ma Santa Claus. Lebas l-aħmar hemm xieħ jaqab moġobni Santa Claus, għad. Kemm int injurant. Santa Claus f'dik id-diska ikun missiera illi libes ta' Santa Nasab missira ċerva jkun bil-qrun li jkollu jen. Ejja naqelbu diska, eżempju. Rockin' around the Christmas tree. Sammek naf, bejja. Dajjaqni. Kif iwa xan? Dajjaqni, orrajt, dajjaqni. Imma dejjek. Għax li kħedġibni fi trabil kull darba nisfina. Ħala. Għax ikun hemm nisa jgħodu omsowla mu jena ma nafx. Tispeċċa taqbadni dili għab maħħa u daqsek nagħmlu. Isma' kelmek naqra. Jiena l-mara kif nara waħda wkoll taqbadni u qatt ma neħlisa. Ma jen nifrankax jien wajs. Waj, ma kif jista' jkun. Jien wajs. Għanor kif tifrankanti dejjem ma jdilha. Għadda jien mhux għax nħares lejhom. Imma x'jiena addict. Droga, sigaretti, l-alkohol, l-istess ħaġa. Ma kif, xan? Jena taf kemm għamil breastfeed. Ma għamilx dak it-8 xhur. Mela mbagħad vizzju taqtaw hekk. Jien malli narhom jaqbadni l-aċ sal-lum għadni. Tiġi sik. Mela għajdela dik. Isma'. Eżempju, it-toroq imżejnin bid-dawl. Idajquni, id-dawl idajjaqni. Indannati intom. Naf, aħna kalċatur indannati dejjem hekk inkunu. All right? U bħalessa, għalla ħares, jiġi taħdejjax taf xabantiħ. Ħala. Zejjan id-dar kolla t-tep-tep, emma għandi flamingo mal-pont fuq il-bejt, ġenninu li. X'għandek mal-pont fuq il-bejt? Flamingo. Dak illegali. Illegali? Le. Ejlu illegali. Dejjem. Mux vera għandi flamingo da. Ekat. Maċċe, sofan imma, I got it at flamingo. Xsibtek għandek flamingo ta' veru. Ma tarax mara jinkondo. Ros fakar. Rubber jolly. Asma. Anka dili għab maħħa. Emma jgħaf ħajdilek ta' dili l-nisa jisom xie kaxxa tal-kartun ta' l-irġil tismaħom dik, għal-mara dik. Jo kella dik li qiegħed magħha. Ħajdilha bisima. La ja qabel kun hemm is-serjetà ma nitlux ismi, ġieli għamilt 3 snin noħroġ ma waħda nkux naf x'jisimha jien. Ħala. Qabel meta nistasja x'jisimha nkun tħadd is-serjetà. Għax jien l-isem kollox. Isem bikon noħroġ ma waħda, Isabella. Isabella propja, ta' x'kien isimha. Għatta x'jismek, għat li Isabella. Tara l-isem kif ibidlek oħra, kont ngħid jien kemm mipiluża Alla jbierek suf minn kullimkien, għata x'jisimha. Mary. Sofija. Da kombinazzjoni Ejja dvojta. kombinazzjonijiet. U di li għandek bħalissa li għattu maħħa, xieġelek ta' Għadni ma saqsejtix jisimha, imma ġandi f'moħħkix naħseb li jisimha. Malli tilħaq tarani ta' diħa, ma tistax ġolli dil-lemmu. Di, ġorri li naħal-lem. Taf xiesimha ngħidlek jien? Jordi. Għaxen kollu Jordi. Kondo. Ros fakar. Rubber jolly. Għalet, sunjuri, intu ċabċipa ħajkun jistajmur lem, grazzi ħafna, ħankomplu bit-ċerimonja. Waħħalu li naqa. Dupowsa. Inti taj, għammu, għaxħana mal-ewel. Ejja, għammarru tur. Marru l-art mqazza l-meliet. Għafaw, jena unek naħseb il-li vera. ċempillu bil-kas. Il-kacċaturi mumiex kaċċa biss manka affarijiet kulturali ħajmorru biex jisibu l-ispirtu tal-miliet f'Betlem. Tuhom ċabċipa, senjura kacċaturi. Bravi. Prosit. Għal-kaċċa sejrin imma ta' Għal-kaċċa Betlem. Għamilna lista tal-annimali kollha li hemm fil-presepju kollha ntajruhom. 12 naġa, baqra, ħmara, il-ġiemel qasna ħaqna rat li tarret nefqa minnu. Inti għandek il-gazz illi
illi tispara kreatura doċli bħal ġemel? Il-ġemel huwa l-iktar annimal perikolus. Mhux vera, ġemel. Ħanori karal datnej x'għamillhom dal-ġemel. Araħ se jagħmilhom. Ara, op, araħ. Taraħ. Għamel ġimma bil-ħobza tal-ġimma l-kbira dak. Iġor il-mara fuq daru. Perikolus fiha ngħidlek. Trid ngħidlek ċajta fuq il-ġemel. Minni naħseb Trid ngħidlek ċajta fuq il-ġemel. u laqas Trid ngħidilek iċ-ċajta fuq il-ġemel. Għajdilu ma xverexu jismawha mela. Tad-daħdi, għad-daħ. Ħadetku dibi. Ma darba kun hemm ċisma Isabella dint. Darba kun miljon fantu jara ġemel jgħidlu ġiż-żejżit għandek fuq darek. Għabes il-ġemel għu għat jitkallem għandu subbu mamnieru. Tajbu. Sammura xirret immur namel il-passaport il-Cocker Spaniel. Għax dak il-passaport, taka. Biex jissifru iħu. Bir-ritrat trid ikun. Immaġina. Għarajt. Għandek ritrat, ħin. Fuq il-passaport għandek ritrat. Ma tislifu li xunta l-Cocker Spaniel me fuq. Għana mela kondo tal-ħala tal-ja. Euros fucker. Għara xini. Raber Ġoli. Xkontensejtu bħal ma nesieħ missirek bieġġejtin. Signori il-Cacciato! Signori minn hawn ftit ieħor ġejjin Josh u Sean qegħdin jaċċitati backstage biex jagħmlulkom il-pritka, però ħatmorru għal break ta' 20 minuta nofsija infakrukom illi hemm offerta jekk tixtru 2 Bavaria jew 2 soft drinks itukom biljett illi mbagħad ħajtukom rigal fl-aħħar u plus kif tiġu lura għandna 4 rigali wieħed minnhom jista' jkun anke 2 biljetti għal Cirque du Soleil. Morru u ħudu pjaċir narakom daqs, sinjuri! Ma sinjuri għaber inkomplu, għanna unek ir-ruota della fortuna tal-Coca-Cola u Bavaria u xnafjen u għal dawk kollha illi ħadu biljett għanna ċans illi rebħukom xaġa żgħira fil-fatt min għandu l-44. 44 fejn int? 44. Ejja, għaddawar ir-rota. Oh, all right. 44, għantellaw ieħor. Da ma joċ, serial number. Aw, tittiġi? Mela għatib, tu xej. 0, xaħt għandu 0? Yeah, all right. Tajjeb, sejrina. Il-1, 1 blue, xaħt nishtara l-birra. 1 blue. Tajti xan tal-laħħon kolla, ma nżibulħad. I-3 blue, jow aħdar xinu. Ħadd. Tajjeb, sejri. Tittiġi għaw, ħabib. Kif ħandaw għallek il-rotajin? 24. 24, ejja. Ejja, sibna wieħed, toċab xipa fl-axħar, 24. 24, inti għandek il-number, le għastawk. Mela, 4 blue, jew aħdar, xinu? Ewwel 4 li jaslu, b'xi mod, ejja, sieħbi, ejja, 2 jitilgħu fuq, 2 għandna biljetti għal Cirque du Soleil ukoll għal minn 59. Zira, tal-mit ila dil-boccia. 35. X'number għandek, ħana jattijak? Isanda ħeġġa, ġej, xaħti int għandek. Ejja, 3 għammi kolla fuq edin. L-ħra għammelin tisfer nasib. 5, għaw xaħt 5. ħadd. Ejja mela, ejja law. 3 tiġi s-sinjura u l-essi, 4. Ajma. 3, l-ewwel 3 li jitilaw. Għajdila ma tiġi xejn dik. Mela, all right, tu għom ċabċipa, sinjuri.
Ħantella ieħor li jista' jkun 69. Tijom fossi Tijom fossi tijom 69! Dawwani l-urrota! Hu paċenzja, ejjew naqra li Ejja, hu irbaħt! Ejja la. Irbaħt! Le, mux, għati ċans, mela. Inti jismek? Matthew, all right, Matthew. Tajjeb, inti jismek? Luke u? Eric, tajjeb. Matthew, Luke, L-isfarda. Aw. L-evangelisti. Irbaħt! Naf, poġġi bil-qeda. Irbaħt! Rid nirbaħ! ħanina, ħajajjini da. Poġġu naqra bil-qeda unek. Poġġu bil-qeda li tal-intom ek. Tajjeb. U inti misser. Irbaħt! Le, l-ewwel rridu nagħmlu l-lop u mbagħad iddawwar ir-rota. Jissek la rusa. Xiex. Kollok nejk. Ma la rusa qabel namlu sex. Tajd li rridu namlu l-before play. Foreplay? Ta' qabel. U nħosni ta' nejk, Għalix? Għax dal-axħar daħlet f'daw, rridu namlu role play. Role play. Role play. Nilbsu ta' affarijiet u Tirreċta. U għalta namlu ta' sleeping beauty. Ovvjament il-beauty għatjen. Irqattila u ġittat nibewsa u bqajtila rijet. Ma suppost ta' tila jena rijet imma dak li. Poġġi bil-edem. Poġġi bil-edem. Ġennun. Mela, l-ewwel logħba li għandna likom hija di qabdu daw il-fliexken, jekk joġobkom fidejkom, ejjew għan-nofs dejja, ejjew law, hekk, ersqu law, tajjeb. Issa, li ħanamlu mal-go tiegħi tridu tixxejkjawhom u tippruvaw iġġibu l-boċċi in-naħa l-oħra. 4 boys insertajna l-lob. Tlaqna! 1, 2, 3, tlaqna! Come on, get busy. Just say that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk, get anything you want. We got it, oscillate it. U inti hekk min-nofs, hekk, hekk, tija. Iqfu, ara ha, dak, brafu, ara kemm għamel, ha. Ħanara ma qabbilhom ma tiegħek. Sieħbi. Xej, m'għandekx iktar u jirba'. Sieħbi, jaf naqra. Jekk tagħmelek isma' minni, naqas naqra ta' għax inkwiet għandek. Mela, poġġu bil-qeda erġgħu inti ħaddawwar ir-rota dak tiegħi, dawwar ir-rota naraw fuq xi xej. Fażik. Għassa kemm dawwar ir-rota, di ta' ċek darba qabditni jom minn ċek. Ejja ta' qabditek iċ-ċek u x'għamilt? Bqajt għaddej. Bqajt x'ġifieri bqajt għaddej. Fil-puxxek kelli ċek ta' xarrej fażik. Iqaf, mela. In-number 4 u inti għandek dan il-pouch tal-Bavarja tajjeb mimli birra. Ċabċipa, ejja, sommek. Bravo, tista' tmur ħabi. Ejja, bil-birra. Għax tikbillek zaqqek iktar mill-li, U l-għar taf xaq ġiri għodu jmissu għilek. Misli zaqqi, ejja. Għodu jmissu li zaqqedu li għalla jbirek, u taf najdu l-għom jen biex t-tallima, misli zaqqi. Najdu l-għom għammek mux zaqqi, għammek minn fejbda zubbi. Mor, siebi, tiwi poġġi bil-edem. Mela. Tajbu. Issa, nisimgħu da xej, mela, il-logħba li jmiss edha xi ħaġa hekk, ara, tridu tintefgħu ġisimkom kollu fuq il-biċċa, tajjeb, u timxu naħa l-oħra tejla di, ħansira bala biex nirku kwoka. X'kif dat it-tuna? Ejja, hemm il-biljetti tas Cirque du Soleil. Tlaqna, ejja. Mela, on your marks. Tlaqna. Għarem, għax jaqs minna l-park dal-mejjet. 3, 2, 1, go! Min jasalaw l-ewwel! Isa! Dijom fazi! Ejja! Ma tirbax, għandek parankek qoddim. Mela, mur dawar ir-rota. Darba naradaw som xugumani. Darba kont il-ġim. Ma kellu xugumani u ħadd wieħed minn tan-nies. Kellu betzme, Betzme fuq. Betzmel. U nixxutta jintenda ġi wieħed fiħek mulaw. Għalli uj, jesħu, latlu ma naħseb tijak, għax irħat jesħu l-għandu. Xie, għafja. Għaw,
Mela, dawwar, fuq xixi. Tani xebba sinsilni biex xebba. Bajna għed bajna. Mela, na joħroġ lokx in-nam... Għabib tijaj. Ma ħarġ lekx in-number tas Cirque du Soleil, jiddispjaċini dan tijak immandek pakket regali zbieħ toħċab ċipa, tista tinżel. Ħajma għab. Sħow liħor. Ma tistax? Għaw, isma, l-ikbar regal ta' Cirque du Soleil? Mus sink. Ser. Jieħsib laħad drabħuna xi karuzza elektrik. Karozza elektrik, abdu daw l-elektrik. Anka mux l-elektrik, saqsetek taħħa zabbar kif qabdetlu. Isma, da Cirque du Soleil xinu, da Cirque du Soleil. Mus sink, circus. Circus, tunda. Le, circus, ta' ċirku. Circus tal-annimali, kan konnu ħoggos. Da bla annimali. Kelli wahda jena kienet taħdem fis-circus, ta' Aha. Jigger kien. Ej, Jigger. Juggler? Id-dawar il-boċċi. Ejja. U kem kienet id-dawar? 7, 8? Jien dejjem bitnej, rajta? Tijom fazzi! Mela, ejjow law. Tijom fazzi! Mela. Issa li tridu tagħmlu tajjeb huwa li tippruvaw tolqtu dawk il-fliexken li hemm hemmhekk. All right, ħasieħ jażel ballum, ħatibdint. Atmosfer, hej. Ejja, fejn hu l-pjanist? Pjanist, hemm li naraqa suspans jekk jogħġbok. Life, mela l-biċċa ġejja. U ipprova b'dak, ara kif tmur, hekk. Tlaqna. Għafnaqa ħej, għafkellem. Telfu, baġġet. Sorry, ma delejt jena ma nafx nipupaj. Ejja, prova enti, tittolqot imqar wieħed tirbaħ, tajjeb? Dajder mejjet minn darbit iktar minni, ha? Ejja. Bezza. Taħar il-ġowa, ma rridġab. Ejja. Provo ħrejja ħatirbaħ u tmullem, ejja. Yes! Prose, bravo! Id-dawar il-rota jek joġbok. Mela. Għara, ejja, mur. Dawar hawnhekk ħana joħroġ in-number ta' Cirque du Soleil. Żewġ biljetti VIP b'kollox inkluż. Ikel, xorb, jiġu għalik, wasluk. Xej. Xej, ħabib. Mela, din dan huwa pakkett għalik. Tajjeb intuħ ċabxiba, grazzi ħafna. Ejja laħan kellem. Moħħok jem, ta'? Ħabib tija borzak u għal 5 snin bil-kow, kent għandek barzakka. Mur, moħħok jem. Tuħ ċabxiba, s-sidja. U jien xejjek, ha? Iweja, dawar. Tafx kif, fejja. Limu ta' ċink diċulej. U s-senajd, ejja, dawar. Le, dak tirbaħ dal-fliskun antik tal-koka. Għazira bala, dal-battekata kolla l-fliskun sajrek. Tiftħux għax inkella ma jibqax jiswa flus. Smajta? Mela rbaħt fliskun koka zaħir. La laqqas la niftħunu xorbu għax inkella ma jiswix flus. Il-kontra tal-middleman. Middleman xinu? Il-middleman. Il-middleman? Dak irid jiftaħ ħalqu biex ikollu xi ħaġa tal-flus ħejja. Tajjeb. U dan nistan teħel xi ħadd, je? Għadder xi ħadd għajtu lilek. Di, għala di. Għalik, baby. Tridu? U għejja. Naf, ta' xettaj li jena nkadim dejjaqni da, jena u għed tattu lejter, sen għun rejt. Nixorbu f'nifs wieħed u nitfawaq waħda ta' mellej bissi kol, għaj bizri. Imma bdat wikkejna. Inti iktar ma jkun jamillek pressjoni ġurasek, kifex fix mek ġuħalqek, iktar tu pjaċiru xvera. Isma, hija s-naqodu neħħamallaw. Ġebulaw, teħdu xej, għax minn fuq li trebħek xaħġa. Jaħasra ħatħalli jek. Marriċ, inti għaxejda. Bis-serjetà jew? Se, tiħu xej. Jen kont ħanti jowlek. Imma jek tejdu eja sabek xej kont jowlek sorda, ta' tu għagġab ġejba fandi! Għaluli biex niġi unkanta Jingle Bells, ma nafx għalix. Li m'għandix taqsam ma tal-oħrajn, di issa hekk qabdu għaluli.
Nipruvaw inkantaw. Inkantaw flimkien fil-kass, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! X'ġara? Iwa x'ġara? Hello? Mindu telaq Konrad? Blackout wara liħor għana. Hello? Unchampel electrician. Hello? Isma, inqatanna d-dawġu l-kappella. Ejjew naqra. Iwa, thank you. Nispera ma jdumx ma jieġi dal-electrician. Express. Oh, Ian! All right, hey. All right, goodbye. Hi, mother. Hi, no. Oh. Mara. All right, that narak. Ma tibni marax. Jien biex nżid l-steps. All right. Kam għamilt l-lum. 10,256. 57. 58. All right. 59. Sorry. Hey. Int l-electric. Ijat. All right. Hey, what? Vinny, l-electrician, insaw id-dawn u anke l-condition. Kart, għantek kart. Kalli kart. Oj. Thank you. Sorry, sorry, di mux il-kartek, di ta' supermarket. Naf fejna. Naf li ta' supermarket. Ma tibni marax. Għannim fettixa, għax dik beħti franka. Let's go. Qabel kien żmiem ġiex liri kont tixxiex kaffa sħiħa. Allu minn bidel iż-żmien hija. Tkoll imbidel. Provajt ta' nħoċ kaffa sħiħa. U ġiġralek? Ma qabduni bil-kamera. Allora, ċanna. Le, għax bħal ma tara tal-inna d-dawġ bin. Għax għattajt, għax għaskont ninduna. Tajni naqa għax n-lum wahdi għat. Ibsa f'dal-festissi bieġiħatu? La, dal-ħodu t-nej konna ta' Umbat? Dawn, ma konna din naħdmu fuq bitċamen kbirek. Għalli, għot ma switchin, għalli xin nejd l ixan. Għot fajtem, għalli zgur moġġej dawlu. Oħe. Jena nibda xol ma nafx kem. Ċek min jaf. Tajta, ħasibni ma narax, ma dakon għamid-dawli u le. Ma doffi, taf xokkat. Rajtu sejjer bl-abbonanza. Da seksar. Imma jena naħseb uħa xok, mux inti naħseb xaltlu meta ma kellek. Muxek, jen xallu meta jkun xek, muxek, fej ma dak. Doċ, ċaqla xie ġenninni fidlam, hej. Aw, bħajt, x'namlu? Għammar inġib il-sellum. Isma, toqgħod tinqala jekk trid għandi s-sellum tiegħi. Għadu nitkesħu minn għandu l-isbaħ sellum. Toħux għalik imma s-sellum u l-mara tiegħi biss nużajen. Għara għanġib il-sellum, jitkessa u jixroba. U jikkonvin. Għara, tajt, mossa nibdel il-sellum tiegħek ma tiegħi zomli, ha? Zomli. Sorry. Sejna dal-ġodda maħx kif jamlu. Sorry. Dak clothes hanger zimel dal-ħwejja ċu sellu. Ma ħanerġaw noqodu nixorbu għame għandu l-isbatta. Tete ġibti għak, ġejbu tijak. Għasta tifqani dadu. Ġibti għak. Ejjelaw. Fidej unni dal. Ħanet fall-lampa unek kara ħanixal naqra l-erja. Tajjeb. Fejn u l-mejn? Fejn għamilt il-mejn?
Uj, Oh. il-mejn hawn. Fejn ma jilħu xetfan għamlu rajtu. Għamil li tellum, għanetla. Għawnu. All right. Għawnek. Hey, all right. Ma tibni maax. Ja, up, emmu. Mela, l-lottri, Għanżomlu għak il-sellun ta' Ej, aħjar. Għazol minn taħti. għalix għax twaqqa xi ħaġa fuqi. Ma mort naqajem fuqek. U fibni, inżommok liktar nista. Dan baqt nsaw il-katedral. Ta' U ġejsom li dak naqasir, għaw l-isqof. U zammek laqak. Zala għani kiku, ma ninżel drittek u kien jabdak il-kappell tijaw. Għamilt l-ġemat nimxie mawħeċ. No, l-stripper. U għaj, ma mela l-stripper imur jew għedin ġo knisja. Malu. Kammi tajba da tal-stripper ħabba għalini, bej mardak. Għatte ċaqna. Jena subajja dritt, ma fejjetlu n-nisa nġennan. U terġu ma jġennu ktar. Fuq ix? Malli jarawni jaqbdu jwerfqu. U għajja. Għax għandi l-eyebrows folti. Mela jaraw il-president jinħanqu naħseb. Ġibli l-stripper! Jo għanġeb xej samel bejdi, ħalli bejdi. No, l-lottri, nax tassejda kif tħablu l-ek il-wajel, sa. Jena għatlek li jgħaflaq darġil zbiħ. Tajjeb, minnem fija, minnem? Għam ħafna nisu. Taf minn ġibix jina għatmana? Mi? Ben Kamil. Ejja. Għatlu le, waqajt l-ura jent. U vera waqalu rajtux wahda. Għara, mala għadlek sen għamil. Jieħan itbet. Ija. U għara, suppost da tal-kamra tal-banju, għara. Għara. Ġej xaħġa? Mu ġej xej, ta' somna għara. Għarek. Somna għara. Ġej xaħġa? Ġejn il-plakek kolla tal-kamra. Kolla għetnitdu. Kif jista jkun mo ġej xej, jaw? Som! Emmek em id-dawl ta' sagristija. U għadu jinġibet wahdu, rajtu? Għax ikun għadu il-wave. Naħteb on rajt. Sibtu l-folt. Mala, fej mardak, ma tala. Wija. Naħteb on rajt. Għetjal, hej. Hop! Jenna d-daq niftaħartat ma nħobt. Imma jena klienti jitġennu għalija. Vera jitġennu. Dal-għodu stess. Konna jenu ieħor isa nibtet spark bejnietna. Kienet jgħinek. Kienet iżomni u bina raħjeċi ta' ruħi. Ma ħareġ bl-ambulanza jgħaw? Ejja. Għatma. Salaġil kid-dawl. Tetna mill-lek 4 tricks bid-dawl. Jirqisni tan-nexus ta' għamillek għantu. Rajt niġen sport! ħana millek ta' Mr. Bean is-sara. Rajt nej! Għawnek id-dawl. Għad-dinja. Rajt naf. Isma, namlu l-kont għax su. Mala leħi, għammur. Thank you. Tom, ħanġib, dommom ġol kaxxa tal-odda, ta' ċans, għawni. Għammi. Sorry, ma nafx kemmi kaxxa tal-odda di. Korja! Għandi dak nostra spanner ġdijt, xtrajtu mantu Taljan jigref. Mala, xtrajna l-bajra, għawla. Narsa, xtrajna. Xsatta. Ma, għala, għandek 10 euro ta' jdejja. Thank you, vera raġonevoli. Għandek 30 euro ta' sellum. 30 euro ta' sellun, ekku sajt il-sellun tijaj. Imma tlek nużaw tijaj, okkessa essa. 60 euro ta' China Connector. 60 euro ta' China Connector, ta' xie prezzijiet huma. Nafi, mux għalek il-ċinizi kollajna u imġebdin. Malli jaraw il-prezzek jiġu kolla. 90 euro kallox. 90 euro. Ma.
M'għandix żgħar mija għandi. M'għandek żgħar mija? Mija. U jien m'għandix bqija. Eja, taf x'ħan għamel lilek ġbin. Ħammur nirrapportak lil ta' fuqek dak li ħan għamel jiena ġbin, dak li ħan għamel. Rapportani. Jena laqwa li ħatlek €10. Happy Christmas, il-bqija xazobbi. Il-Ministru ta' Malta Joseph Muscat mar biex jiltaqa' mal-Papa Franċisku għal żmien il-miliet. Il-medja ma tħallix tidħol però aħna xorta waħda rnexxielna nisimgħu dak illi ntqal. Għajdli Joseph, x'għamilt? Fottewni santità, żammejt ma kitu Konrad u fottewni, kulħadd nesaġġit li għamilt u qed jaħsbu li fottejthom, kelli nirreżenja. Mela la penitenza tiegħi hi id slima u kaddisa kuljum. U ngħidha l-Glorja? M'hemmx għalfejn għax malli tirreżenja se jkantawa bil-qalb Delija u Simon Busuttil. U issa, Sinjuri, wasanna għal dik il-ħaġa illi kulħadd ġie u ilna nistennew ħafna. Il-pritka tal-miliet. Il-pritka li magħmula minn tifel illi ġej minn familja nazzjonalista, l-familja Mula. Sinjuri, nippreżentalkom lil Sean Mula! Naħseb ma smajtunix. Fejn huma nazzjonalisti? Kif intom? Kif intom? Jiena Mula mill-familja Mula, familja nazzjonalista. Llum promessi li mhux ħankunu politiċi. Li ħanamlu ħanajdulkom mill-bidu tas-sena sal-aħħar eżattament ġara. Is-sena 2019. Issa jien il-pritka kelli nagħmilha waħdi. Għax missieri Demokristjan u Ranġeli Malkurja. Imma ma nafx jekk tafux imma l-Kurja qishom il-Labor bħalissa. Għax qed ifittxu lider ġdid għal-Għawdex flok lis-off. Allura għandhom l-inkwit tagħhom. U dak il-laburist illi kun jomu biex ngħidilkom għamlu join the dots. Josh Fenech. Irranġa biex jagħmel il-pritka miegħi. U għalhekk naf li m'hawnx ħafna laburisti. Nilqgħu fuq il-park lil Josh Fenech! Ejjan! Lejn l-għada fis-nittajlu, xufu zada ħażemin. Waqaf! Prova l-ħorn! Tiegħi maħnuq mill-elezzjonijiet l-irbaħ. Fejna mill-Lajboristi! Fejna mill-Lajboristi! Dawk qegħdin hawnhekk, il-bqija li mhux qegħdin hawnhekk kollha implikati. Aħna qegħdin hawnhekk biex nagħmlu l-pritka tal-miliet. U ħankunu qed ngħidilkom xahar b'xahar eżattament x'ġara matul is-sena 2019. Xahar b'xahar? Xahar b'xahar. Kollha. Kollha kemm huma. Anka November. Not speċjali November u December. Ma tridx pasta Roma. U naqbżuhom naqra November u December? No! Għax il-mami tiegħi qalt li November u December kienu l-għar
M'għandniex problema ta' lider. Għax għal-lider għandna tnej. Ma nafux min imexxi ma għandna tnej, tajjeb. Isma' nibdew? X'taħsbu nibdew? Ija naf li jew ħafna laburisti tistgħu tissapultjaw tikka żgħira wkoll. Isma' qabel. Isma' anka l-ħor għandkom imnejjek bħalissa. Nikxfu s-simbil. Okay. Da s-simbil ta'kom, Iva, da s-simbil li għadna kemm inni duħ fil-konferenza ġenerali li saret il-bieraħ. Naħseb għankom xi żball dak tagħna. Le, tajjeb daku. Għaliex? Għax kemm ilu li għamel dil-papra ta' Joseph igwadanjajn 4 voti dal-aħħar. Onorik tiegħi. Ħanar urjuli tiegħek. Urjuli tiegħek. Għaliex? No. Għaliex? No. Xiex? Għax il-mama tgħidli turjali l-ħadd. Biex ittajt jiena s-simbil ta' Eħsib ta' kadduda. Yes? Issa għala fil-ta' għaliex? Għax tweġġa. Mela da' oħra joqqosla. Għantub? Dik xaddek jem? Zejza. Għaliex? Maqtuwa. Għaliex? Għax għatomna ma' zejza jessa. Nibdew? Vera excited. Gloria f'Malta fuq dil-gżira fej kulħadd l-ekonomija jammira. Għandna l-iskema tal-passaporti Ċiniżi Arab kulħadd ċittadin. Għala bibna mir-rapporti b'500,000 kulħadd ġenwin. Sem waħda ma mhux aħna bissonna l-problems. Għaliex? Anka l-Ingliżi għandhom x'jgħidula bħares għandhom Marelin ignoranti mur l-iskola tal-gvern ma nafhomx. Jiena peress li nazzjonalist immur l-iskola ta' Chiswick. U aħna we speak English even in the Maltese lesson, ta'. And I know it this one. X'inhi? You call it Brexit. Ewa, listen to Brexit. Brexit. Ma tdurlix ignorant. Vera ignorant. Isma, dawk ħajħorġu l-barra mill-Unjoni Ewropea. Li daħħalna fija edi! Isma ħarġu? No, għax għallu s-salun il-World Cup, un-bat naħorġu. Mela ħajibqaw fl-Unjoni Ewropea l-dejjem. U kemm ismijiet issemmew din is-sena? Casco, Vitals u 17 Black. U nanna għalt li nxala bibi laqwa li nieħu tal-pensjoni ċek. Iwek għalt li ġox nanna tawdex. Taf li nanti għal-kem għawċija hija kontra t-tanil. U għeja. Għax nanna tajt li jek jamlu t-tanil għawdex ħajf Xaħna tal-lejper dil-kelma ma nafux nejduwa. Jitfotta. Tajdu għentom. Aħna najduwa, mintom tamluwa. Ejja, nkomplu. U aħna tal-lejper ħanibdew inkabru l-kannabis. Mux biex tpejjiba imma għal-medicin bis. Mija fxie tħossu ma tappejjiba. Il-kannabis? Għaw xaħat jaf xie ħoss ma tajpejjib il-kannabis. Titħaq. Ġili pejjibt? Dik edha mijak? Fimt mela xieġrilek ma tpejjib il-kannabis? Xieġri? Tibla kanna għalek. Kannabis! U din is-sena għedna bye Mary Louise. U l-George Ferrad nilu titto President please. U għacċetta u daħal San Anton biex jagħmel il-ġid. Forsi l-pika li hemm bejnietna jnaqqasilna xi ftit. U l-ġbejna se tkun protetta mill-Unjoni Ewropea. Mela nitkellmu
Delija? Għaliex? Għax il-mami tiegħi tgħidli illi Delija jistgħu ġbejna. Ejwek tgħidlek ġo x'ommok. Issa jagħmililkom ġbejna Delija l-ammurru għal-November. Jagħmililkom ġbejna Delija. Ma tridx pasta rumma. Ma rridx pasta rumma. Qiegħed nitkellem dwar il-ġbejniet li protetta milju dina ġiet. Issa kull ma jonqos indaħlu l-pastizzi. M'hemmx għalfejn għax ġa daħħalna lil Konrad Mizzi. Kollna x'issa dawk irreżenjaw. U kif jgħid missieri wara li ħxew kull maħu. Pastax! ċara! Inni ma tistax titkellem. Ma tal-papa għalli l-Demokristjan biex ngħidha. U l-BOV serqulhom il-flus. Imnalla jiena nżommu fil-karus. Taf li inti, jekk eżempju jkollok iPad, tablet, insomma, tkun trid tagħmillu password għax inkella jihekjawk. Jiena tablet li tani l-bużna n-notoni li joqgħod fit-triq żdingada li għadhom marranġawiex. Għandi password fuq. Ejwa dak ġox in-nannutoni. Bużna li joqgħod fit-triq żdingada li m'għadhomx jużaw. Ma nafx, sorry, ma nafx. Kif tagħmilha password? Password tittamel xi ħaġa li mhux mal-ewwel tkun taf. Eżempju l-mami tiegħi, il-password tat-tablet tiegħi għamlitu kemm baqalhom biex jitilgħu fil-gvern ġranet in-nazzjonalisti. U allura x'in il-password? Ma nafx armejnieh il-password għax ma nistgħux niftħuh. L-Malta din is-sena ħadet ir-ruħ avolja l-Bezzum kellna nneħħu. Taf li jiena this year I went abroad. Fejn mort? I went to Australia. Australia ratli. Għaliex? U għandna daqsxejn ta' Airbnb ħelwa. Min? L-Australia Hall. Wow, taf kemmu twil il-vjaġġ. Hemm min 24 hours sħaħ fuq il-plane. Wow, ħadd gost? X'ħadd gost mit-check-in ta' Malta, x'għad check-in ta' tal-Awstralja. Inwerzaq u nibki, tantrum wara l-ieħor. Wow. Tant werzaqt illi taħdejja rridu jbidlu postom. Intax ma għax fej il-mami u d-daddy. Il-mami u d-daddy rridu jbidlu postom. U kemm għandna bżonn nisa fil-parlament. Din qed ngħidilkom serjament. Li jkunu bravi u jagħmlu l-ġid għax paċoċċi fil-parlament għandna kemm trid. Issa taf li jiena ladies il-girls dejquni naqra. Bħali dejquni l-girls. U jiena taf nibża. Għax aħna qed nikbru, issa la nikbru bħal daw kollha jridu jsibu girlfriend u boyfriend. U jiena qasnaf minn fejn ħanibda biex insib il-girlfriend. No. Għaliex no? No. Għaliex no. Għax il-girls jisibu l-boys. Mux il-boys jisibu l-girls. No, il-girls ninkollu b'xi ħaġa rridu oħxon, irridu twil, irridu jaf jitkellem, irridu ċajti, irridu hekk. Ara aħna m'għandniex għażla. Għaliex? Nara dik miġnuna, kollha mġiena. U qed ngħidilkom ta' forma b'esperjenza kważi ta' 43. It-trakka tal-karozzi għadkom minajra, joħosra għamlu wilhom imqar waħda żgħira. Ma nafux posta tridu nsibuh. Lejn il-pana ma ħabib miskom tfittxuh. U Delija! Ġara! Miskin ma kienux jafdawh. Kellhom vot ta' fiduċja u mbagħad tawh. Il-lider tagħna! ħareġ rebbieħ! Sajmin Busuttil jajra liħ. Isma, taf li aħna issa għamilna fl-entrata ritratt ta' Delija. U tagħtu kasu. Għax jiena it-tija Matilde li ġieli għalina l-airport meta nkunu ħansjefru marra Ryanair.
dejjem tajdi li l-inkwatru ta' Delija ma tisix kasu. Ej, wek tajdlek ġo xitzija Matilda li tġelikom l-airport bħed tkunu qegħdin tmorru s-sifru bil-lajner. Aħna nagħtu kasu l-Delija u int għandek ritratt ta' xi ħadd. Mela għandna ta' Joseph fil-kċina. Anka għandna ritratt ta' Joseph fil-kċina. Vera. Anka. U ma li xi ħaġa tibda tinten mal-ewwel iwaħlu fih. Kiesaħ. U tal-underground ħarġu l-pjanijiet peress li traffiku tikka żdied. Isma' bejniet nisma' nkelmek. Taf li jiena nazzjonalist, imma l-familja Mula qudiem in-nies jingergru bit-trafik, imma fil-verità it-trafik inħobbuh. Għax ivvintajna game. U din il-game noqogħdu nilagħbuha fit-trafik u trafik aqas dejjaqna xejn. Wow, u kif tilagħba? Spot something. Spot something. Eżempju, spot di kaw. Spot di l-ostrina kaw kif ħassiba skim diffiċli. Jien dejjem nirbaħ ta'. Kif terbaħ? Għax aħna kull filgħodu meta nkunu sejrin niskul ngħaddu minn quddiem id-dar tiegħek u dejjem ninsertaw l-ommok qed toħroġ iż-żibel. Allura ngħidulhom spot di kaw. Ajja! Pattu Violenti! Violenti! Come here! Fej! Xiex! Fej polis! Jiena ħil-lajburisti ġbruni implikat zgur. Le, polis kuljomi! Fej polis! Il-polis normalment meta jkun hemm kasser jkun qed jiklu l-fenek ħil-imġar. Intom x'intom tagħmlu? Aħna qegħdin nagħmlu l-brita tal-miliet. Wow! U kif tagħmlu għadi? L-ewwel qabel kollox irid ikollok kaler, eżempju l-aħjar tkun blu. Naħseb l-aħjar tkun red. Għażina xina white. Int m'għandekx kaler? No. Wow! U jew m'għandekx kaler, int color blind. Isma' tittamel il-brita tal-miliet magħna. Veru? Imma jaqat ma mint il-pritka. Ma jistax ikun inti girl kollha tippritka. Melissa, l-avvinta li ndaħlu lilek tagħmel il-pritka girl. Qod bil-qeda hemmhekk. U mbagħad ngħidlek jiena fejn. Hawn. Xiex. Għajat li? Le għatlek u mbagħad ngħidlek jiena fejn. Xiex. Ħida ħadd qabbis jgħidlek għabitej hawn il-girl. Kemm inti funny. Josh, now, come here. Tħares leha. Jina kiġiri fil-ħodu meta nqum dejjem hekk. Tkun kbira hekk. U mbagħad ma nħares leha u tinżel. Okej, mela nkomplu. U Elena dalli marret Brussell. Waqt li hawn Malta kien hawn burdell. Jew wasalna f'November. Kważi dal-waqt insemmija. Derwaqt insemmija? Ammi ma jinsgur ma niflaħx għaliha. Kull marret insemmi xi ħaġa żgħira qabel u mbagħad ngħaddu għal tiegħek, okej? Tal-MP tlifna l-elezzjoni. Ċara, li għatta tista' nkomplu. Ma smajtex. Ma tlifna l-elezzjoni. No, għamnek għandek miktu. Aħna tlifna tal-MP l-elezzjoni, għajda sew. Aħna tlifna tal-MP l-elezzjoni! Ejja, forsi toħdu għal-elezzjoni. Tellajna biss l-kaza u l-komodina. Aħna tal-Labor. For-chairs għanna jaħdmu għalina. Kaxkira ħara, għal-delija. U kulħadd jistaqsik il-mistoqsija. Adrian, inti ħadd mexxejna? Jew inkella se taħxejna. Xarru kaza! Fadel ara kitibiri! Il-ħanina
ħarbitlu l-Fader Gordon mela. U tal-li jintkom il-laburisti b-19 ħammur mal-ewwel għal November. Barrit pasta rummaw. Issa għadu kwieti. F'Novembru il-koll skoprejna. U bil-sinna barra ġejna. Meta minn Kastilja l-kurruturi bdew jitfaċċaw il-konsenturi. Abdu l-fenek biex inkun preċis qabel ma prova bil-bot jaħrab lill-pulis. Għajattu li? Leħi, għatta l-pulizija jien. Issa mbagħad ngħidlek jiena fejn. Uff, kemm ħaddejjaqni diħati għaf kwieta! Għandek xaġa tal-flus? Jiena żgħir m'għandix flus. Aħna satex kemm għandna d-nekfamilna l-maratona, ħaħi. Thank you. U toqgħod kwieta? Ija, l-mammi jekk jagħmilha l-papa jtija xaġa tal-flus fummu taħrab. U minn hemm inkixfu ta' Joseph il-Paprati u ta' Kit il-Muqżiżati u minn hemmhekk kulħadd beda jipprotesta. Għal kulħaġa kien hemm inkjesta. Imbagħad irriżenja kull min żgarra b'xi mod jew ieħor spiċċa barra. U min b'xi bajda fil-qurrija. Konna nafu li tal-Labor waslet is-sija. Imma mbagħad Joseph. Sam naqra, inti taħseb li ħallik tajt ta' Joseph, inti li 7 snin biex ngħidha. Ersa. Joseph Muscat kien ilu jirrenja nifqalek snienek lilek. U issa f'daqqa waħda kellu jirriżenja. Dwejja kbar lilna ħakmuna. Ma dof mill-poplu Malti jisu ħadd ma baqa' jirraġuna. Min fl-istorbju lajjat u min fiskiet. Taf x'laf lilna tfal fottejtunna l-miljet. Narakom hekk tomluni sedd, ejja tal-blu, kamun tar-red. Ummu minn hemm u qabdu jdejkom. Anke intom qabdu ma taħdejkom. Ejja kulħadd qabdu naqal-ħen ġejja. Kulħadd ħendiner. Ejja missa ftit jasra. Naf li għaddejna minn żmien ħażin. Jgħid lili. Imma niftakru li l-bambin iridna nħobbu lil xulxin. Ma jridniex blu jew red mifrudin għax aħna l-koll aħwa